Il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar l-inċentivi fiskali offruti mill-Borża ta' Malta lil kumpaniji żgħar u medji li qed jibbenefikaw minn sorsi ieħor ta' finanzjament tal-investiment tagħhom. Fl-aħħar snin għadd ta' kumpaniji żgħar u medji bdew jibbenefikaw minn aċċess għal swieq kapitali li l-ispiża tagħhom tvarja bejn l-20 u l-25,000 euro. Dan minflok pis ta' mijiet ta' eluf ta' euro li s-soltu jidħlu għalihom dawn in-negozji biex jibdew ikabru n-negozji tagħhom. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal dan waqt li kienet jindirizza konferenza tal-World Federation of Exchanges li qed tittella fil-binja tal-Borża ta' Malta. Dottor Muscat qal li permezz ta' dawn l-inizjattivi qed titneħħa l-pressjoni minn fuq il-banek lokali u mistennija li jipprovdi lil kumpaniji żgħar b'aċċess għal finanzjamenti li jkollhom bżonn għas-suċċess tagħhom. Fl-istess konferenza fejn ġiet diskussa l-importanza tal-ekonomija ġenerata minn negozji żgħar u medji fl-Ewropa, il-Prim Ministru qal li negozji żgħar u medji jgħoddu għal 70% tan-negozji f'Malta u għaldaqstant huma kruċjali għall-ekonomija Maltija. Il-Prim Ministru qal li r-riżultati wrew li s-sistemi ta' one size fits all żgur li ma jħallux il-frott f'pajjiżna, tant li l-mudell li bnietu mxiet bih Malta ġab miegħu suċċess bla preċedent. Il-Prim Ministru żied jgħid li f'dawn l-aħħar snin pajjiżna ħadem għatih favur in-negozji u ffaċilita triq għall-investiment barrani. Dan kollu wassal biex is-sena l-oħra pajjiżna reġistra l-ewwel surplus u b'ekonomija li reġistrat l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li n-negozji żgħar u medji huma parti mis-suċċess ekonomiku ta' Malta. Dan is-suċċess ġie indirizzat permezz tal-bidla li saret fis-settur tal-enerġija mill-qalba taż-żejt għall-gass.